F'aktar minn sentej u nofs il-Gvern irnexxielu jikseb fiduċja għolja tant li skont il-Eurobaromter il-fiduċja fil-Gvern hija fost l-ogħla li qatt kienet mill-2008. Dan ħareġ minn analiżi li għamlet il-gazzetta it-torċa. L-istħarriġ li sar mill-Eurobaromter staqsa mistoqsija speċifika dik jekk tafdax lill-Gvern. Dak magħruf bħala trust rating għax-xahar ta' Novembru 2015 juri punteġġ ta' 19% aktar fiduċja. Dan ifisser li kien hemm 19% aktar persuni li jafdaw lill-Gvern milli dawk li ma jafdawx. L-istudji fl-ewwel snin ta' din l-amministrazzjoni l-amministrazzjoni preċedenti jindikaw id-differenza fil-fiduċja li l-poplu għandu fil-Gvern. Gvern Nazzjonalista beda billi jgawdi vantaġġ ta' 22% iżda li ma tantx dam. F'temp ta' sena tilef il-vantaġġ u f'sentej u nofs l-istess vantaġġ spiċċa żvantaġġ għax kellu differenza negattiva ta' 22%. B'kuntrast ma' dan il-Partit Laburista baqa' jgawdi vantaġġ kbir fil-fiduċja tal-poplu, vantaġġ li għadu wieħed pożittiv. Riżultat li jindika konsistenza u governanza tajba, anke jekk fi kliem il-Prim Ministru nnifsu f'diversi aspetti hemm lok għal iżjed titjib.